Nselmulkom eż is-semmija ta' Radio Margherita. Jiena Vittorin Kassar flimkien ma' Sherin Zammit nistednukom għal program tal-lum. Fejn il-lum għandna magħna lil Paul Vella li huwa s-segretarju tas-Soċjetà Mużikali Santa Margherita. Grazzi Paul talli oġbok tilqa' l-istedina tagħna. Nirringrazzja lilek Vittorin u lil Sherin u nsellem ukoll is-semmija ta' Radio Margherita. Mela, Paul, kemm ilek bandist u kemm ilek imbagħad tokkupa kariga fil-komitat? Jiena prattikament ilni mċappas mal-banda biex ngħidu hekk sam il-bidu nett. Dak inġara biex ngħid naqal l-istorja x'ġara jiġifieri dakinhar. Dak kien hemm dik it-traġedja tal-Kamra tan-Nar ta' Kelino Wazzopardi u xi ftit tal-jiem wara insomma niftakarni kont niżel. A training tal-futbol u ġew tnejn min-nies avviċinawni biex jaraw jiġbru ammont ta' żgħażagħ biex forsi flimkien naraw nistgħu naqdu banda. Dajr nexxa biex ngħidu hekk u xi ġimgħa wara, propjament il-ħadd ta' wara niftakar kien it-tnejn ta' Novembru u l-ħadd it-tnejn ta' Novembru ta' 1997. Għamilna l-ewwel laqgħa, konna ġbarna xi 16 ruħ. U ddeċidejna li minn hemm nibqgħu mexi biex naqdu din il-banda. Ġifieri jiena ilni mill-bidu nett bdejt involut sew fija biex kont qed dawk li. Ġifieri dan meta kien hemm wara l-ewwel żewġ tlaqat imbagħad sar kumitat provizorju, dakinhar kun ġejt maħtur bħala l-kaxxier u għamilt żmien sa 2004 bħala kaxxier. Mbagħad minn hemm lura sallum ġifieri għadni bil-kariga segretarju. Minnaħħa l-oħra bħala bandist l-istess u l-akonti qed imdaħħal hemm allura qed nixbru il-miniet jiġu u biċċem il-membri tal-kumitat stess kienu l-ewwel nies li jofrew illi jisma' nibdew nagħmlu mużika biex nibdew indoqgħu ġifieri ilna wkoll bandist mill-bidu nett. Ejja, naħseb il-ħal kollu jiftakar din it-traġedja u hawnhekk inselmu anke lil Kelino Wazzopardi u il-familja tiegħu. Imma biex ngħidu hekk minn din it-traġedja ħarġet xi ħaġa pożittiva fejn hemmhekk twieldet il-banda Santa Margherita. Fil-bidu x'ikem kontu żgħażagħ u irġiel nistgħu ngħidu għax kien hemm minn kull età. Ġifieri minn dejjem kellkom numru sabiħ ta' bandisti li xtaqgħu jitalmu l-banda, ifhimni, aħna wara. Ovvjament ma bdewx mill-ewwel, l-ewwel għamilna ftit laqgħat, speċi provajna nsibu saqajna, naraw fejn se nibdew forsi naħsu għal xi post, kif se nibdew nixbru n-nies biex nibdew naqdu l-dawk li huma interessati. Għandek l-ispiża kbira tal-istrumenti wkoll? Qabel l-ispiża trid tiftakar illi inti ħatibda kollox from scratch, da jiġifieri dakinhar ma kellna xejn la kellna posta, għażbajru u karta ma kellna, jiġifieri ma jkollok xejn pratikament tibda kollox mill-bidu. Allura bdejna nfittxu n-nies, nagħmlu ftit reklami, mmexxu l-kelma biex dawk li huma mħajrin jinkitbu ħalli mbagħad samnihom fi klassijiet kien hemm pereżempju dun il-lezzjonijiet tat-teorija. Il-lezzjonijiet tat-teorija kien hemm dun Anton Mizzi, kien hemm Monsignor Lawrence Berras, Patrick niftakar kulħadd jgħallem jien naf tliet irruħ kulħadd fil-bidu niftakar. Konna għamilna eżami mbagħad, jiġifieri għamilna eżami tat-teorija. Tfaslet karta tal-teori, insomma, u morna fissara tal-iskola, konna xi mitruħ ġifieri dakinhar. Tajjeb. U kifet lek fil-bidu dawn kien hemm nies ta' kull età, kien hemm anke rġiel li qatt ma kellhom idea ta' mużika. Ħadd minnhom ma kellu idea ta' mużika, ġifieri kollha kulħadd beda from scratch, irġiel, tfal, ommijiet, xebbiet minn kollox kien hemm dakinhar. Ovvjament imbagħad ma żmien jibda min inaqqas minn forsi jitlef l-interess, imma kien hemm numru bdejna b'xi 40 ruħ ġifieri fil-bidu bħala bandisti. Għadni niftakar l-ewwel ritrati jiena fuq it-sentier tal-Knisja, l-ewwel ritrat li ttieħed bħala banda u meta waslu l-istrumenti. Meta waslu l-istrumenti kien fl-Lulju tan-98. Fl-Lulju tan-98 imbagħad sarit berik tagħhom. Ovvjament bdejna l-practice l-lalievi mbagħtu dakinhar. Tajjeb, issa, mena irrispondejt il-mistoqsija li kont se ngħid li jmiss, x'ħajrek biex tibda titgħallem il-banda kienu dawn iż-żewġ irġiel li tqajt magħhom inti fit-triq u minn hemmhekk
ximmot jew ieħor kellek tiddeffes ħanejlu hekk defsuk naħseb. Fimni, ħajruni biex nisiha fil-kumjetat imma mbagħad kifetlek, isek la tkun qiegħed fid-deffa tipprova timla kull naqra li jkun hemm, fim diġifieri kunna ħafna niftakar kien hemm jien kien hemm niftakar Joe Mifsud li kien fil-kumitat dak kien arok kien iddoq, Patrick kien diġà jdoq, jiġifieri jkollna numru fim. Mela, forsi nagħdu mistoqsija li Miss Sharon? Inti qed li inti s-segretarju tal-kumitat. X'involvi x-xogħol ta' segretarju? Fimni, x-xogħol ta' segretarju apparti dak li hemm imniżżel fuq l-istatut. Sewwa li huma pereżempju jien naf joħseb tiġbor tagħmel il-laqat, tipprepara l-minuti. Korrispondenza, tiġbor membership u affarijiet hekk. Jiena kważi titħol f'kull biċċa xogħol li jkun hemm, fim tiġifieri llum ix-xogħol fil-banda huwa xogħol mifrux ħanejdu hekk, hemm ħafna sections qisu. Ġifieri hemm biċċa li huma qishom amministrattivi biex ngħidu hekk. Hemm oħrajn li huma koordinazzjoni mat-tagħlim tal-mużika, mat-tagħlim tal-banda u mal-banda fija nifisha, u hemm ukoll ħafna xogħol ieħor li jkun marbut mal-proġetti. Ġifieri llum ix-xogħol ta' segretarju ġi xogħol kważi titkun full time għalih. L-amministrazzjoni da żmien karti u xnafin. Ġieli niġu ftit ħdejk, ġifieri għandek ftit idea. Milla ta' accountancy biss, ġifiri fondi zgur, ġifiri dażmin hemm ħafna formi li ximtlew ma tistax taqbatu tajt ħanagħmel dan il-proġett mingħajr ma jkollok idea ta' Illum biex tagħmel ċertu proġetti trid tkun ibda biex tkun imsieħeb mal-kummissarju tal-volontarjat. Sewwa ġifieri dik diġà biċċa xogħol kbira. Saxin tidħol view. Ġifieri mbagħad ovvjament kull fond li jkun hemm applikazzjoni li tkun talqet il-qalb u naħseb kultant jagħmlu apposta naqra taqtih il-qalb. Għaxin kella kulħadd. Kun se tereq fil-port. Hekk jiġrilek jiġifieri llum hemm ħafna xogħol marbut ma' dak. U hemm ħafna opportunitajiet għax fondi tista' tiġbor, però fl-istess ħin ħasra li jagħmlu għaxin diffiċli biex inti tkun tista' tagħmel dawn l-applikazzjonijiet. Għax intkom rridu napprezzaw li intkom xogħol volontarju, għandkom xogħol ieħor, għandkom il-familja, allura dan ix-xogħol għalikom ikun terdi u fort fuq affarijiet oħra. Żgur, imma tistibi ċans għall-kollox. Minnaħal oħra jiena naqbel 100% u bħalek nirraġuni jiġifieri għax inti biex timla form li diġà din diġà remet tgħid nofsa fil-mistoqsija ta' qabel pereżempju, fehmt jiġifieri. Imma minnaħal oħra llum saru kollem competition għal daw il-ġifiri, għal daw il-fondi, ġifiri biex nkunu ċari. Ġifiri, għadam xinti ħajħadam ħattijħor u tkun tgħid lift opportunità. Ġifiri, qabel fejn kien ikun hemm application ta' xi ħaġa jien naf jien ikun hemm 40 jruħu forsi jażlu 35 minnhom. Illum jażlu 35 u jkun hemm 80. Ġifiri jkun hemm 90, ġifiri l-competition illum kibret ħafna, fim ġifiri tkun anki l-idea tiegħek tkun idea innovattivi, ġifiri. Ma tistax inti tmur bidejja kajmana u tippretendi li tirbaħ il-proġett. Il-proġett, kont qed issemmi inti il-koordinazzjoni li inti bħala segretarju tikkoordina. Jien nimmaġina, ikkorreġini jekk qed niżbalja, li inti mbagħad fil-banda stess u bħala kumitat ikollkom sections għalihom. Għandek dik li nsejħula bħala isha l-iskola tal-banda, fejn inti għandek l-allievi għaddejjin bit-teorija u bil-prattika. Għandek nimmaġina minn qed joħsib proġetti u inti dejjem tidħol naħseb f'kollox. Imbagħad għandek ukoll is-servizzi li tidħol għalihom il-banda u anke inti tiġib is-servizzi wkoll għall-banda minn il-ħula oħra, forsi tispjegana ftit kull waħda. Jiġifieri prattikament ix-xogħol fil-banda dak huma it-tliet pilastri qisu li jinqasam fihom. L-ewwel waħda hija kif qed ngħidu aħna t-tagħlim tal-mużika. Aħna llum bħala tagħlim tal-mużika għandna numru sabiħ tal-lievi. Dan qed isir jiġifieri ma ġiex mis-sema, ġifieri ilna ċertu snin. Ninsistu fuq u ġifieri naħsbu għalih, naħdmu għalih, nistinkaw għalih u llum għandna bejn. Fakk l-issemmija wkoll li intkom tħallsu lil min jgħallimhom u lill-studenti jiexu dan it-tagħlim kollu. Aħna fil-verità ġifieri llum fil-fatt is-sena niżinja fuq il-magażin fuq ir-rivista annwali li għandna tal-festa. Bħalissa għandna ħames għalliema differenti.
għanna persuna ġifiri li tiħu għasib biex biss is-section, is-section tar-ram li huma trumpets, bashi, trombones, ġifiri section tal-brass. Għanna section oħra jidula tal-qasba li jgħarrid li huma klarinetti u saxophones. Għanna persuna oħra li tgħallem il-flutes biss, persuna oħra fuq il-percussion ġifiri drums fuq il-rhythm section u għanna persuna oħra li qiegħda biss fuq it-tagħlim tat-teori. Tajjeb, ġifiri għanna ħames teachers, għanna l-pratikament. Tal-lim professjonalissimu għadin spaltana. Ekku, ġifiri, qabel kienu konna żewġ teachers, nibdew jgħallimhom fit-teorija, jgħallimhom il-practice mal-ewwel, illum titgħamel, illum biex xi ħadd jiġi jitgħallem għall-banda, diġà ġew avviċinaw nies pereżempju dil-ġimgħin qalu li jisman dit-tifel tifla mħajra. Il-proċedura hi li aħna nibdew klassi jisu fil-bidu ta' Jannar kull sena. Ġifri nipprovaw nixbru kemm nistgħu nixbru mal dakinhar għal Jannar, imbagħad jagħmlu qisu 9 xhur lezzjoni fil-ġimgħa, tajjeb fuq it-teori, imbagħad f'Settembru nagħmlu qisu ta' ċerimonja u nagħtuhom strument. Imbagħad minn hemmhekk ovvjament dawn jibdew mat-teacher rispettiv tagħhom jekk ikun ħa trumpet jibda ma' Jason pereżempju Kamilleri jekk ikun ha insomma jitqasmu skont instrument li jkun għadu. Tfal, adulti jiġu wkoll jitqasmu. Adulti iwa bħalissa fil-verità għandna persuna illi hija tamparti qed titgħallem it-teori, jiġifieri over 50. Tajjeb, ġifieri om ta' żewġ tfal, ġifieri. It-tfal idoqgħu u r-raġel idoqgħu u qed tgħallem hi wkoll, ġifieri. Għax id-dar weħda. Jew tiġi tippassiġġa ħdej ir-raġel u hekk tkun ukollha fil-banda. Wieħed mill-promozzjonijiet li tagħmlu intom biex tħajru iktar studenti jattaqgħu jibdew jitgħallmu il-banda, propju inti tavviċina anke l-iskola ta' Sannat u hemmhekk aħna nqasmu wkoll formuli lill-studenti biex inħajru. Iġviri, ikollom opportunitajiet biex jisiru jafu bil-banda, tamlu ħafna. Iju, ekku, darba fis-sena, qabel tkun, kif tibda l-iskola pratikament, forsi ottubru, novembru, nibbatu din is-sejħa l-iskola, ġili anki tellajna xi attività biex ngħidu nħajru l-isfal. Fil-fatt, dis-sena provajna wkoll imma ġiet qrib l-eżamijiet. Issa ħaniprovaw nagħmlu għal skola sajf, għal studenti ta' skola sajf. Intellgħu attività npoġġuhom fis-sala ġdida, intellgħu nagħmluhom serata hemm insomma. Ġifieri aħna l-itfal nippruvaw nresquhom aktar lejn il-banda, fimt? Ovvjament da jirrikjedi ċertu xogħol kollha x'inti anki l-fatt li ġew it-tfal tittara kif tqasmilhom il-lesin. X'in ġie jekk irid strumenti tara kif ħadd iprovdi strumenti, ġifieri aħna għalkemm inġibu tfal, ġifieri xorta waħda jibqa' dawk il-problemi wara jgħu jeħta ras illi inti fimt. Minn barra hekk, ġifieri t-tagħlim isir kollu b'xejn. Aħna nagħtu l-istrument b'xejn u anke ġifieri rresqu l-itfal għall-eżamijiet ta' barra ġifieri ta' Trinity, tajjeb anki jekk jgħaddu mill-eżami. Inħasulhom l-eżamijiet aħna wkoll, ġifieri. Iva, ġieli rajta fuq il-Facebook page tagħkom u veru, jkun hemm ħafna studenti li jkomplu anke javvenzaw iktar fl-istudju tagħhom tal-mużika. Ġifieri dik section semmejt li aktar fuq l-administration kif qed li l-mistoqsija. Iva, hemm xi ħaġa ħadd ngħidlek bħala studenti, bħala lievi. Meta l-istudent, meta dawn it-tfal jew anke adulti jitħajru jitgħallmu xi strument. Intom tagħtu każ il-ħajra tagħhom, taraw x'inhu l-bżonn tal-banda, kif timxu? Aħna nippruvaw jekk kienu xi ħadd ikun jixtieq strument partikolari ħanejdu hekk fis-sens jekk jixtieq strument, aħna nippruvaw kemm jista' jkun nakkomodaw, imma mhux dejjem ikun possibbli, pereżempju issa m'ilux kellna problema illi kellna ħafna tfal ġejna għall-percussion. Tajjeb ġifi kulħadd irid ħabbad bid-drums, ħabbad bid-drums. Id-drums importanti fil-banda, ma jistax ikollok sitta. Tminja, fimti ġifiri, issa ġejna t-sej. Naħseb u għawiet mill-istrumenti li l-inqas ikun hemm fil-banda, jew għax jinzerta hekk. Ifimni, għax inti fil-verità drums wieħed jew maksimum tnejn huma aktar milli biżejjed, fimti ġifiri jkollok tlieta, jkollok erba' mbagħad ħajġu, ħadd jiġi żbilanċjat inti. Jagħmlu ħoss qawwi biżejjed. Jagħmlu ħoss qawwi żejjed mhux biżejjed. Ġifieri aħna sakemm ikun within reason. Nimxu ma x-xewqa tal-għaliev, imma mbagħad ma nistgħux fehmt nakkomodaw kulħadd kif ikun irid hu, mbagħad ifhimni jiena nippruvaw ukoll niggwidawhom ngħidu isma' għax flok jekk ma tieħux xi ħaġa oħra, ġifieri tkun utli aktar forsi jien nara minni l-ewwel darba rid nitgħallem il-banda drums rid, għax kulħadd jieħu gost iħabbad u sabbad. Imma mbagħad niftakar kien hemm Patrick kien hemm dakinhar qal li inti li ħadd itgħallem il-music, ħadd itgħallem ir-rhythm biss għax ma titgħallimx
anki nota xe tkun, għax il-ridim kull ma jkollok inti il-taqsim bis. Music ħaj kollok il-not bit-taqsim maħħa, ġifiri għas laħat it-għallam. Għandek iġiet varjetà ta' noti u mużika. L-oħra nota wahda tkun, ġifiri kollox fuq line wieħed ikun ta' ridim, fimt? Mela, issa konna qegħdin ngħidu bħala proġetti. Forsi xi proġett li għamiltu dan l-aħħar jew xi wieħed li qiegħed idur ġol-kurdur moħħkom għall-futur? Mela, nibda bil-proġett li għamilna dan l-aħħar. Xi sentejn ilu konna bnejna kamra, bil-ħsieb li tkun kamra, imma fir-realtà spiċċat sala żgħira. Fuq it-tala prinċipali li għandna din illum irranġajnija u permezz ta' proġett li ħanagħluh dalwaqt. Ir-ristrutturajnija bil-interactive panel għamilna l-air conditioning u għamilna reċertu għamara biex issa tkun tista' takkomoda anki l-istudenti tat-teori biex ikunu f'ambjent aktar fim nillum isħana tiex ikollok air condition tkun komdu fim tiġifieri ikollhom ambjent aktar adegwat ħanejdu hekk. U minn barrek din is-sala tisservi wkoll biex niltaqgħu għall-kunċerti tal-banda meta nkunu kunċerti fil-bidu. Fil-bidu meta nkunu ammont kbira allura. Takkomoda 25 ruħ, 30 ruħ ta' jieb ġo fija. Dak kien proġett. Il-proġett ovvjament illi jiddomina matul din is-sena kien il-proġett tas-sala prinċipali, ġifieri is-sala li semmejnija għall-Astur Maestro Vincenzo Caruana Spiteri. Dam kien proġett illi ilu f'moħħna snin kbar, ġifieri naħseb kienu xi 2013 meta xtaqna illi nirranġaw din is-sala. Ovvjament kien proġett ambizjuż ħafna, proġett illi jitlob ċertu pjanar bis-sens, ħsieb u fuq kollox ammont konsiderevoli ta' fondi, ġifieri da trid ammont tajjeb ta' fondi. Għamilna żmien nippruvaw l-hawn, nippruvaw l-hemm, niġru l-hawn, niġru l-hemm, nitkarbu u insomma ninvestigaw, imma qatt ma ġibni għażisu żewġ tajjeb. Issa riċentement, insomma riċentement ilu xi tliet snin, ġifieri ġejna marfa bil-possibilità ta' fund li kien mill-project leader fondi Ewropej u flimkien mal-kollaborazzjoni flimkien mal-Kunsill Lokali tħallna għal dan il-proġett tas-sala, kien hemm ukoll għadda oħra tal-Wajtfa li hija tal-Bitzilla ma' Dr. Konsilja Zoppardi għax il-proġett kien jirrikjedi li nkunu tliet għaqdiet flimkien li wieħed minnhom ikun il-Kunsill Lokali. Ġifieri tħallna għal dan il-proġett wara ħafna żmien nistennew wux ħajġi approvat jew le, insomma ċifejna r-risposta illi ħajfinanzjawna l-proġett. Kien fi żmien però illi kien għadu kemm għadda l-Covid, babdet il-gwerra tal-Ukrajna, allura anki. Anka l-prezzijiet splodew. Il-prezzijiet splodew b'mod mhux normali. Allura mill-proċess tal-quotation, x'inġejna tendering ma kienx daqshekk reali, allura kien daqshe problema biex insibu wien min jagħmlilna x-xogħol. Ġifieri kien hemm tenders minnhom illi kienna noħorġu anki tliet darbiet għax titfaħħa u ma jirrispondi ħadd lura, ġifieri terġa' toqgħod titfaħħa. Imma anyway, ġifieri b'ħafna taqtih il-qalb. Irnexxilna nittermina dan il-proġett u inawgurajne fil-5 ta' Mejju li għadda, ġifieri proġett illum is-sala, ġifieri naħseb it-nej rajtuha, ġifieri ġiet sala. Professjonali u ġiet veru. Ġiet sala sabiħa fermi, ġifieri sala li takkomoda ammont konsiderevoli ta' nies. U minn barra hekk, ġifieri għax kollox kien bil-ħsieb. Anki ġiet komda biex nirrekordjaw ġo fija ġifieri aħna mill-ewwel kellna ħsieb illi flimkien ma' Johnny Kawki tal-PR u studio kien għamilna programm ġifieri faslilna x'kien hemm bżonn li mpoġġu f'din is-sala biex l-akustika tiġi tajba, fimt? Aħna mxejna ma' dawn l-specifications u ġifieri r-riżultat ħareġ tajjeb. Fil-fatt kif hekk mirrekordjajna f'xi 15 wara għamilna recording ta' volume 13. Tas-CD l-ġdid ġifieri. Huwa proġett ieħor dak li nistgħu nsemmu? Ġifieri proġett ieħor il-kombinazzjoni millum ċajneh il-bieraħ fil-għaxija, millum tfajneh fuq Facebook u ġifieri nista' anki nappella lil dawk in-nies li huma dilettanti ta' marċi illi min jixtieq jista' jakkwista kopja ta' CD jew anki pendrive mill-każin. Nifirħilkom għall-proġett tas-sala għaliex palma qed tgħid int mill-lajn pala estetika hija sala bellezza, imma kif qed tispjegalna hemm ħafna ħsieb wara dan il-proġett li intom ma xarġ dan il-proġett biex għamilna sala sabiħa, imma kien hemm ħafna studju biex inti barra li tista' tagħmel attivitajiet ġofija tista' tuża wkoll pala
studio biex kif qed tirrekordja. Studio anki per eżempju jiena fejja attrezzata anki għal konferenzi per eżempju għax bil-projector ġifiri motorized projector, motorized screen, ġifiri kollox PA system tajba ġifiri qiegħda professjonali u takkomoda diversi funzjonijiet ħanejdu hekk. Proset tassew lilek u lill-kumitat kollu li tajjeb għadna ma semminiex taħsib. Eżatt. Xejn. Forsi tgħidilna minn hemm fil-kumitat. Ovvjament l-affajt ma jsirux waħdi, hemm kumitat warajja jiġifieri kumitat li kulħadd jaħdem kif jista', ovvjament mhux kulħadd ikollu l-istess ħin, imma kulħadd jagħmel is-sem tiegħu. Jiġifieri aħna fil-kumitat qegħdin għandna l-Dr. Charles Kawġi bħala President, il-George Borg bħala Vice President, jiena s-segretarju, Christian Saliba bħala Vice Segretarju, Joseph Mizzi bħala Kaxxier, Joel Kassar il-Vice Kaxxier, imbagħad għandna ġew Mifsud Arkivista, Noel Muscat illi jieħu ħsieb il-każin, direttur tal-każin, u Courtney Caruana illi tieħu ħsieb l-iskola tal-mużika. Li ngħidu wkoll Courtney hija għalliema tal-mużika. Hija hija ovvjament hija għalliema tal-mużika ta' sessjoni tal-qasba. Tajjeb. Il-proġett li, mhux proġett, tielet punt li semmejna bħala xogħol li jinvolvi li inti qed tamministra fuqhom huma s-servizzi. Is-servizzi li kollha il-banda matul is-sena, forsi jissemminna xi ħaġa fuqhom. Is-servizzi jifhimni, s-servizzi fihom u ġieħ ta' ras illum. Apparti mhux biex tixborhom, tax biex tixborhom kollok l-istedinijiet jiġifieri inti ħafna mis-servizzi jiġu reċiprokati ma' marħul. Oħra pereżempju, fimt? Imma hemm xogħol kbir illum biex anke taqgħet il-banda aħna bħala banda għalkemm aħna banda illi għandna ammont konsiderevoli ta' bandisti tal-post, tajjeb, u biftaħir ngħid illi kważi l-bandisti kollha tagħna mmorru jduqhom ma' banet oħrajn, jiġifieri dan hu sinjal illi l-bandisti tagħna fi għandhom ċertu livell, tajjeb, li fiċċhom il-bandisti il-banet tal-irħula l-oħra. Biss xorta waħda bil-għajnuna trid ċertu għajnuna biex inti saħħaħ il-banda tiegħek biex inmur iduq x'imkien. Allura tkun trid tixbor bandisti barra nim minn postijiet oħra. U dan ix-xogħol illum sar pjuttost diffiċli dax-xogħol biċċa kbira jagħmlu ġew mifsud flimkien anke bil-għajnuna tas-Sur Mast biex jippruvaw kif qed ngħidu jaqdu l-banda. Huwa xogħol li jitlob ħafna ġiri wara n-nies illum fimt. U ħafna forsi tipprova timproviza fl-aħħar minuta ġieli moħħok misriħ li għandek numru ta' bandisti se jeriddoq u jibgħatulek 4 or 5 filgħodu jgħidu lek isma' ma niflaħx jien ma nistax. Allura trid tara fl-aħħar minuta minn fejn ħadd irreplejzihom il dawn in-nies. Bħala xogħol f'servizzi ta' banda wkoll meta jkollok programmi pereżempju jkollok ċertu preparamenti minn qabel da anti nibdew pereżempju għall-programm tal-festa nibdew minn xhur kmieni. Xogħol is-Sur Mast prattikament iħu jibda jisma' pieces, jisma' lem jgħid ara din tajba kieku din niftaħ biha, din tajba biex nagħlaq biha din famuża dis-sena. Qed insemmu s-Sur Mast ha waqfek hawnhekk. Inselmu lil George Apap li għandi l-peċi ngħid kien ex student tiegħi meta kien is-sixth form. Iva, bravissimu huwa t-tieni Sur Mast, xux hekk qabel kellna lil qabel kellna lil Maestro Joseph Debrinka issa hija t-tieni Sur Mast. U nifraħlu għaliex veru int qed issemmi l-kunċerti li jsiru veru banda, veru maħni xi orkestra bħal fanna fien xi orkestra nazzjonali, imma jiena ngħid għalija l-kunċerti veru ikunu ta' livell. U nieħu pjaċir nismakom. U hawnhekk nifraħ lil George Apap kemm tal-għażla tal-mużika kif ukoll għad-direzzjoni tiegħu tal-banda ta' Sannat. Waqaftek skużani kont qed tgħid fuq il-preparamenti tal-kunċerti. Fuq il-preparamenti tal-kunċerti li kont qed ngħidlek u li kif semmejna kasat is-Sur Mast ġifieri jibda minn xhur qabel jipprova jagħżel il-mużika u jagħżilha kollha biskop u biħsieb. Per esempio jien naf ikun hemm soundtrack ta' film li kien popolari din is-sena allura nġibu soundtrack tiegħu jew xi ħaġa jekk fimt. U dawn imbagħad ovvjament nibdew nikkonċertjawhom mal-bandisti tagħna. Ikun hemm jiġifieri ħafna xogħol u dettej li għax tieħu biex tismagħhom ix-xogħol jiġi tajjeb għax toqgħod tirfina waqt li tkun tippratika ġifieri ma tistax tagħmel żewġ kunċerti u titfa' kollox hemm tgħid tejjaħ morundu u ġifieri jkun hemm dak iċ-ċertu ħsieb. Hawnhekk tajjeb li inselmu wkoll lill-bandisti. Ekku. Li dawn kważi huwa xogħol volontarju, jiġifieri daw jattendu għal ħafna kunċerti, minnhom kif qed tgħid tiddoqgħu anke ma' banet oħrajn, jiġifieri jista' jkollhom anke kunċerti
tabanet oħrajn, hemm ħafna żgħażagħ nimmaġinhom li jaħdmu jew jistudjaw Malta, jiġifieri hemm ħafna sagrifiċċju. Le le, ikun hemm ħafna sagrifiċċju involuti u da biċċa minnhom kif qed tgħid inti jiena ikun hemm minnhom li jisma' għanna servizz ġifda jiġu minn Malta jaqsmu għas-servizz u jerġa' jitgħu mal-vapur lura, jiġifieri jitlob ċertu sagrifiċċju, jiġifieri anke min ikun qed jistudja jien naf. Kien hemm żmien anke minn l-università jaqsam jiġi għall-kunċertu jiġi jitla lej Malta, ġifieri ifhimni kull ma tagħmel kollox bis-sagrifiċċju. Aħna dawn l-affarijiet napprezzavhom minn hawn anke minn qalbi nixtieq nirringrazzja lill-bandisti kollha qassem illi huma jagħtu. U kieku ma jkunux nisbħalkom u bħall-bandisti kieku ovvjament ma jkollniex il-festa sabiħa li dejjem ikollna. Ovvjament. Issa barra sfidi li qed tgħid bħalissa jien naf. Li fil-ħodu għandkom kunċert flasja fil-ħodu ċamp sfidi joħra. Ma xiex tiltaqgħu? Sfidi joħra. Fondi. Fondi, eħe. Fondi, qabel il-fondi, jiena sfida li t-tini naqra ġewwa qishom, ta' fimni, tiġri dejjem u ħatibqa' tiġri imma meta inti tixbor pereżempju ammont ta' tfal tibda tgħallimhom. U ma triq along the way jibdew ifelqulek. Fehmt jiġifieri da jkollok min għadu qed jibda. U jgħid li għax bajt, u mbagħad forsi joħroġ bandist, jkun għandu kif ħareġ tajt arrestall inqas rnexxieni noħorġu forsi jiżomm mal-banda. U jagħmel jien naf xarej tlieta sena u jaqta' fim tiġifieri. Għax kif qegħdin ngħidu, mhix faċli qed ikkommetti ruhek, jiġifieri inti titkun veru tħobb tagħmel. Iva, u dan li jiġri jew fimni inti tibda tkun għadek żgħir. Ġifieri inti ma jkollok xejn tajt ħanibda bil-banda, fimt u forsi tmur tuk strument għall-ewwel jistgħu toj tieħu pjaċir bih. Imma mbagħad tibda x'in tiġi biex tikkommetti aktar ruħek. Wanki inti tibda tikber forsi jien naf tgħid jiena ħanoqgħod hemmhekk niġru mal-banda jew ma nafx taf jiġifieri imma allura mbagħad jibda forsi ifelqulek xi ftit u dawk mhux ituni ġewwa tax illum ngħidlek nippruvaw nsibu ħafna, ħalli nagħmlu ħafna, forsi għall-inqas jibqa' mhux ħażin. X'inhu ma d-doveri li jumbat bandist peress li hu qed jitgħallem mingħandkom. Qed ittuh it-tagħlim xejn, u mbagħad hu jkun obbligat xi ħaġa lejn il-banda, fis-sens tkun l-ewwel banda ngħidu. Ekku aħna ifhimni obbligazzjoni aħna kif qed tilkom qabel jiġifieri nagħtu l-istrument b'xejn, it-tagħlim b'xejn. Jiġifieri ħaġa ovvja li għandu widoq jiġi. Eħe, jiġifieri aħna mbagħad li nitolbu hu li x'inkun hemm servizzi tal-banda tagħna jiġi widoq il-banda u l-ewwel ħaġa eżatt. Dak l-unika ħaġa li qed titolbu mingħand dawn l-istudenti li qegħdin jieħdu l-istrument b'xejn u t-tagħlim b'xejn. Illum hemm bandisti jiġifieri minn dawn li jkunu jdoqgħu jiġifieri li jagħmlu anke ftit tal-flus mhux ħażin jiġifieri għax idoqgħu l-ewwel hemm jagħmlu nieħu pjaċir jiġifieri ħafna jiena x'ngħid ara. Min l-lum jisu bħala part-time. Part-time, eżatt. Ġifiri, kiet kun trid fis-sens min jagħmel moħħu hemm. Kapaċi jaħalli kif ħaġa żgħira. U bħala kont qed issemmi bħala fondi, bħala. Issa bħala fondi il-flus dejjem problema, ġifieri da anke fil-ħajja tisfisek tistinka u tara minn fejn se ġġib minn hawn minn hemm. Ir-realtà hi li il-fondi minn nies tar-raħal jishom naqsu, ma l-ġabriet m'għadhomx ikunu li jkunu, jiġifieri qabel kon nagħmlu lotterija qasadna nagħmlu, kon nagħmlu l-ħajtis waqafnihom għax illum ma tantx għadu werted illi fimt tagħmel dawn l-attivitajiet. Il-punt qiegħed li llum hemm aktar possibiltajiet ta' fondi through applications, ġifieri u nnexxu qed immexxu minn hemmhekk il-biċċejn, ġifieri pereżempju jkollna minnhom għat-tagħlim, għandna minnhom għal-palma zibna ta' s-sala, issa fil-fatt kif ħat istaddi l-festa diġa qed nippruvaw naħsbu fuq diġa ħsibna qed nippruvaw naħdmu fuq proġett ukoll ambizzjuż li forsi ninstallaw sistema tal-lift fil-każin u nirranġaw in-naħa ta' ora tal-każin jiġifieri ħaj konna nbidlu ċertu structure biex nakkomodaw lift. Li qedtu li issa tellajtu kamra oħra. Kamra oħra fuq hija ġifieri biex ikun hemm naqra aċċessibilità aħjar. Minn barrek għanna fanz oħrajn li diġa ħadnihom u ħanibdew xogħol fuqhom proġetti oħra nibdew xogħol fuqhom dritt wara l-festa għandna l-kamra tal-kumitat dik li hija mfaċċata tas-sala, ġifier ħanqalgħu dal-bib nagħmlu l-bib bħal dak tas-sala, sistema tar-rja kundizzjonata, ġifieri nirristruttaw il-ġipsum
għamara ġo fija ġifiri jem proġetti uħor li għal-kazinisu id-dar tal-banda dajem niprufaw nirranġaw bil-mod għara zmin jispiċaw l-affarijiet u t-terġa t-bidder u bieċa mill-affarijiet fimni kellna kamra kienet mizbuħa tfajni l-azewġ gwarda robbi l-dubbajna u kienet edha jem ġifiri kien għadam palma kienet s-sala s-sala kienet mizbuħa nuzawa għatma investejna fija ġifiri u l-lum kifajt nejdilkom biex jisir dan ix-xogħol Irridu jkunu l-fondin kella jkun diffiċli ta' meġa l-proġetti. Issibu benefatturi li jagħmlu volontarjat fix-xogħol, jiġifieri forsi mill-bandi stess jew hekk ikun hemm min jista' ngħidu hekk jagħti mill-ħin tiegħu forsi ċertu affarijiet isiru. Ikun hemm xi wħud, ovvjament il-volontarjat kif qed tgħid inti jiġifieri naqas ħafna. Meta konna fil-bidu kienu kien hemm ħafna nies jiġifieri konna qed nibnu l-każin tarhom ġejjin minn hawn minn hemm u minn hinn. Illum forsi tiġri wara ftit nies forsi jaf jiġi xi ħadd imma sar naqra aktar diffiċli ħafna. Il-ħin sar jiġri bina. Ejwa, mela. Le mhux għaliex in-nies isu kulħadd bl-impenji. Eżatt, kulħadd għaddej bl-impenji tiegħu. Imma tara futur ġifieri hemm issa inti ma rridux nikxfu kamanda imma kxifti inti ġifieri għandna żgħażagħ li tilgħin li forsi juru ħajra għad tmexxija fil-banda għax daħna dejjem nikbru. Titrawhom iż-żgħar. Dejjem tilgħin fleta niżli l-isfel. Dik leta żżid ma dak ġiet ukoll. Mela, hemm żgħażagħ li juru interess. Fimni aħna fil-preżenz fil-kumitat jiġifieri għandna ammont minnhom kważi aktar minn terz minnhom li huma żgħażagħ għadhom żgħar jiġifieri wieħed minnhom it-tifel tiegħek jiġifieri, hemm għandna l-Kristjan għandna l-Courtney jiġifieri għadhom żgħażagħ. Hemm ċertu interess huwa hemm ċertu interess. Ovvjament Illum huwa aktar diffiċli anki b'impenji personali jiġri dak li jkun naqra aktar diffiċli. U ċertu xogħlijiet għandhom ħinijiet twal. U ċertu xogħlijiet għax dan fim titqis anki dak li jkun xogħol ikollu personali jiġifieri mhux kulħadd ikun jista' jaffordja l-istess ammont ta' ħin volontarju, fimt? Imma ifhimni naħseb għad hemm lok hija li jinħarsu lej il-futur ċertu pożittività ngħidu hekk. U waħda mill-isbaħ memorji li għandek tal-banda? Waħda mill-isbaħ għandit nejk ma jimpurtax. Waħda kienet l-ewwel darba li il-banda akkumpanjat il-purċissjoni ta' Santa Margherita illi kien fl-Lulju ta' 2000. U moment partikolari dan għax ftit xhur qabel jew sentej qabel ħanejdu hekk. Taf li bdejt mixxejn kif għedtilkom qabel. U santejn wara tgħid mel-issa għandi post. Xtrajna l-istrumenti, għallimna ħafna tfal u żgħażagħ. U llum hija taw takkumpanija l-vara tiegħek ġifieri tkun tant ħobb, ġifieri hi xi ħaġa emozjonanti, fim ġifieri niftakar dak jenar hekk il-paċi li ħassejt waqt li qed indoqqu waqt il-purċissjoni, dik kienet mument partikolari. U l-mument ieħor kien meta għamilna l-Oratorju Margherita t'Antiokja. Dak kien mument ieħor ġifieri dak kien kommozjonanti aktar mill-li partikolari, għax ma nafx għalfejn hekk jiġifieri u r-raġuni hi għax kienna noħolmu fuq ħafna snin kienna nsemmu ġifieri. Jiena pereżempju s-sur Mastu anki ġew mifsud flimkien. Semmejn neħkem il-darba ġifieri kieku xi darba jkollna l-possibilità li nagħmlu dal-oratorju. Ġifieri li tara li jirnexxa. U rnexxa għax inti qishekk kif qed l-ewwel bdejna mixxejn. U rawamna l-banda, u issa l-banda xin daqqet l-oratorju issa laħqet ċertu level, ċertu pik, allura għajjen fik ċertu soddisfazzjon. Proser. Mena, biex nalqu il-program tagħna, inti għandek xi messaġġ li tixtieq tgħaddi twassal l-issemmija tagħna? Fimni, jiena l-issemmija kif diġa qed. Nappella illi forsi jekk ikun hawn xi ħadd li jitħajjar li jagħti kontribut tiegħu. M'hemm xi ħafna ikun konfirmazzjarju ta' jiġifieri kull xorta ħin jien naf daqqa tgħid jew forsi xi ħadd jiġi doq strument jew xi ħaġa ġifieri kull min jixtieq jagħti kontribut ikun kif ikun, aħna ġifieri napprezzawh ħafna.
Grazzi Paul tal-li il-għajt l-istedina tana għal darbohra nixtieq insellem lil-komitat kollu l-Sur Mas l-bandisti kollha anke lil-familji tagħhom għaliex meta dawn il-bandisti tana ikunu qegħdin jagħtu s-servizz tagħhom ikun qed jonqos mill-ħin tagħhom mal-familji ġifieri napprezzaw ukoll dan is-sagrifiċċju li għamlu l-familji tagħhom. Nirringrazzjawhom għaliex kif għedna iktar qabel jagħmlulna l-festa isbaħ u xi ħaġa sabiħa wkoll li inkomplu rrawmu l-imħabba lejn ir-raħal u nagħtu lura li r-raħal tagħna minn b'mod u minn bieħor minn banda minn ħaġa u minn oħra nagħtu xi ħaġa lura li r-raħal tagħna naqbel miegħek perfettament. Grazzi lilkom Semmija li kontu maħna għal darbohra nirringrazzjaw l-tekniku taħna Deril Apap u inkunu maħkom fi programmiħor intervisti.